Studenti fl-Università ta' Malta jinsabu mħasba dwar jekkux se jirċievu r-riżultati tal-eżamijiet ta' nofs is-sena li għaddejjin bħalissa. Dan wara li l-Union li tirrappreżenta l-letturi l-Umasa ħabret tilwima industrijali u ordnat biex il-marki tal-istudenti ma jitaddewx lill-amministrazzjoni. Minkejja dan, il-letturi xorta se jkunu qed jassessjaw il-marki ta' nofs is-sena. It-tilwima skattat wara li l-ftehim kollettiv skada sentejn ilu u negozjati għal pakkett ġdid li bdew 18 xahar ilu baqgħu għaddejjin. Luciano Molestanjo, President tal-Umasa, argumenta li l-Union kienet paċenzjuża ħafna tant li sottomettiet il-proposti aktar minn sena u nofs ilu. Spjega li n-nuqqas taqbil huwa primarjament marbut mas-salarju. Kenna miżuri oħrajn li eskludejna l-istudenti, damu diversi ġimgħat u eskludejna kull impatt fuq l-istudenti. Sfortunatament għadna ma wasalniex. Intant l-amministrazzjoni tal-Università qalet li laħqet il-limitu ta' kemm tista' toffri. L-Università fil-imkien mal-rappresentant tal-Gvern indikaw li konna wasalna ħanajdu hekk fi stadju li ma nistgħux noffru iktar minn dak li offrejna l-bieraħ. Ovvjament l-Umasa ma qablitx ma dan u rreġistrat tilwima, però kif qed ngħidlek għada hemm pjanat meeting ta' conciliation meeting u l-Università però qed titlob li d-direttivi li ħabbret l-Umasa jiġu posposti sakemm isiru kull attentati biex nilħqu ftehim. Fuq l-affarijiet l-oħra qegħdin viċin ħafna, joqgħod xi affarijiet żgħar bħala tekst li kieku niltaqgħu bejnietna nsolvuhom malajr, imma d-differenza prinċipali hija fuq is-salarji. Ma' TVM News l-Umasa żidet tgħid li tinsab imweġġa li kellha tinvolvi l-istudenti iżda iċċarat li bħala union għandha obbligu li tiddefendi l-interessi tal-ħaddiema li tirrappreżenta.